Tles snin wara l-garanzija ta' Lorenz Gonzi, il-kap eżekuttiv ta' Go David K. ħabbar li n-numru ta' ħaddiema impjegati mal-kumpanija irid jonqos minn 1000 għal 900. Dan ifisser li ħaddiem se jkunu ssenzjati minn mal-Go. Dawn huma l-istess ħaddiema li ġimgħa qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali ingħataw garanzija bil-miktub mill-Prim Ministru Lorenz Gonzi li mhux se jkunu ssenzjati. F'email il-Prim Ministru bat il-ħaddiema kollha tal-Go datata 22 ta' frar 2008, Lorenz Gonzi kien assigurhom li l-kumpanija ma kienitx ser tkeċċi l-ħaddiema la qabel u lanqas wara is-sena 2009. Saħansitra assigura l-ħaddiema kollha li l-kelma tkeċċija fih dan il-kumpanija ma kienx ser tissemma. Iżda issa l-kap eżekuttiv tal-Go qed jgħid li ħaddiem ridu jispiċċaw minn mal-kumpanija. Sa dan it-tant fil-laqgħa ġenerali annwali tal-Go, iċ-Chairman Deepak Padmanabhan qal li l-operat tal-Go f'Malta kien milqud mod ħażin kawża tal-prestazzjoni tal-kumpanija Griega Fortnet SA. Din tal-aħħar ġiet affettwata mill-kriżi ekonomika li riċentament laqtet lill Greċja.